Il-kwistjoni tal-popolazzjoni m'għandix tiġi diskussa b'mod partiġanu bħal mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Lura fl-2020 Bernard Grech għamel appell lill-Prim Ministru Robert Abela li dak iż-żmien iż-żufjet tabieħ illum nerġa' intenni. Ejja nagħmlu konferenza nazzjonali f'pajjiżna dwar l-immigrazzjoni. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt li kienet jiġi intervistat mill-Professur Mario Thomas Vassallo fuq l-istazzjon Campus FM. U insista dwar il-bżonn ta' pjan holistiku hekk kif saħaq il-Gvern qed jibbaża l-ekonomija tiegħu fuq skjavitu moderna mingħajr lanqas biss indenja ruħu iħejji l-infrastruttura tal-pajjiż kemm dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa kif ukoll l-enerġija, traffiku u l-edukazzjoni. Michael Piccinino sostna li l-Partit Nazzjonalista jimbotta favur modell ekonomiku ġdid li ċertament ma jibbażax fuq iċ-cheap labor. Għu, għalli nkunu ċari, illi da mhu switch illi millu malada jinbidel kollox. Infatti il-modell ekonomiku tal-PN meta ġie preżentat anka l-imsieħba soċjali għedna li biex it-tranzizzjoni sħiħa jridu kemm 8 snin ta' tranzizzjoni. Għax inti żgur ma sax tweġġa' l-ekonomija Maltija, ma sax tweġġa' l-poplu. Naqblu. U allura da mhux li tqum millu malada. Mhux tajjeb. Eżatt. U allura ħajkun hemm tranzizzjoni. U fil-waqt li l-NGOs ikomplu jaħdmu sabiex iżommu inċekk lill-Gvern tal-ġurnata fl-aħħar mill-aħħar huwa xogħol anke tal-Oppożizzjoni li tkompli issus warajh. Tantu hekk kompla Piccinino li fil-każ ta' Jean Paul Sofija kien finalment grazzi għar-rieda tal-familja u l-insistenza tal-Partit Nazzjonalista illi Abela kellu jagħmel U-turn u jsejjaħ inkjesta pubblika. Kien Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista li bes mozzjoni fil-Parlament sabiex issir l-inkjesta pubblika. L-ebda entità oħra f'Malta, l-ebda ġurnalist, l-ebda għada sfortunatament għas il-familja ma setaw jagħmlu dak il-pass illi titessa il-mozzjoni u l-verità hija li mbagħad il-gvern għamel il-U-turn. U għajjet l-inkjesta pubblika, preċiżament minħabba ir-reazzjoni kemm għal-vot fil-Parlament. Li kieku ma kienx il-Partit Nazzjonalista li vessaq dak il-vot fil-Parlament, kieku l-inkjesta pubblika fil-każ ta' Jean Paul Sofija ma saritx. Intant is-Segretarju Ġenerali sostna li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista hija waħda kontinwa u xahar wara ieħor. Tisserati mal-partit qed jiżdiedu. Naf il-waqt li tkellem dwar l-importanza li l-istudenti u żgħażagħ ikunu esposti għal politika u jingħataw l-edukazzjoni li hemm bżonn sabiex ikunu jistgħu jimbottaw l-argumenti tagħhom ukoll. X'inhu l-obbligu allura ta' kwalinkwa gvern? Illi assigura illi ma jkundux għalfejn jkun hemm l-għażla li tipprovdihom dawk il-korsijiet għaliex tkun l-edukazzjoni tagħna bħala pajjiż li tipprovdi dak it-taħriġ. Michael Piccinino flimkien mal-Professur Mario Thomas Vassallo faħru il-ħidma ta' Net Television li fi kliemhom huwa wirja ta' kif id-demokrazija għandha taħdem f'soċjetà meta fid-dibattiti tagħhom jistiednu mistiedna kemm il-kamp nazzjonalista kif ukoll minn dak laburista differenza ta' stazzjonijiet lokali oħrajn. Ironikament, iktar tisir diskussjoni ħilsa fuq Net Television milli fuq l-istazzjon nazzjonali. Tassew. Iġvina ċert illi aħna nistidnu iktar, mux neċessar jiġu, pero nistidnu iktar esponenti tal-Partit Laburista fuq Net Television milli nkunu mistidnin esponenti tal-PN fuq il-PBS illum il-ġurnata. Dak huwa fatt. Irrid nirrikonoxxi, Iva. Francesco Catania, għal Net News.